Inselmilkom, tqajna għal dan il-bulletin mediku dwar il-COVID. Bħalissa għaddejn tajjeb bir-rata ta' tilqim fejn issa wasalna biex aħna qegħdin nkaverjaw dawk in-nies kollha li għandhom ta' età il fuq minn 60 sena u bħalma qegħdin taraw in-numri ta' nies li huma vaċċinati huwa ammont sostanzjali, infatti l-ammont ta' nies li ħadu doża ta' tilqim issa jammonta għal 232,335 li huwa ammont li huwa tajjeb ħafna akkont il-popolazzjoni tagħna u minn dan ukoll issa għandna 65,205 persuni li diġà ħadu żewġ tilqimiet li dawn huwa dak il-rakkomandazzjonijiet li joħorġu skont ukoll il-manufatturi tal-vaccines li inti għandek kemm il-Pfizer kif ukoll il-Moderna u kif ukoll l-AstraZeneca li jingħataw żewġ dożi. Allura issa għandna il-fuq minn 65,000 persuna li diġà għandhom iż-żewġ dożi u allura huma għandhom l-immunità kontra wkoll il-COVID. Aħna issa batna l-inviti lil dawk in-nies li għandhom il-fuq minn 60 sena u allura jekk hemm xi persuni li għadhom ma rċevewx l-invit u għandhom il-fuq minn 60 sena nitolbukom biex iċċemplulna fuq il-helpline tal-145 ħalli bekk aħna nkun nistgħu wkoll niskedawlkom appuntament. Ħajb insemmu wkoll li meta qegħdin naraw x'qed jiġri aħna bħal kwalinkwa mediċina dejjem aħna nkunu qegħdin naraw x'ikun qed jiġri b'dawn il-mediċini u anke strettament ħafna pharmacovigilance li tiġri madwar l-Ewropa kollha. Din hija fejn inti jkollok mediċina inkluż it-tilqim ukoll li dan ikun hemm l-awtoritajiet li jkunu responsabbli mill-mediċini f'kull pajjiż li tkun qiegħda tħares lejn dawk il-possibilment li jista' jkun hemm xi side effects minn dawn il-mediċini u anke tilqim u allura hemm sistema f'kull pajjiż li qiegħda tkun qiegħda tiġri. Din sistema li kienet teżisti qabel il-COVID u kienet titħaddem tajjeb ħafna madwar l-Ewropa kollha u hija kontrollata mill-European Medicines Agency u anke f'Malta aħna għandna l-awtorità regolatorja tal-mediċini li hija il-Medicines Authority. Infatti hemm sistema tajba ħafna fejn inti l-awtorità tkun tista' tilqa' xi rapporti li jkun hemm dwar kwalinkwa tip ta' side effects li jistgħu jkunu wara li ħadtu xi mediċina jew inkella anke xi tilqim u hemmhekk dawn ir-rapporti jistgħu jitlu kemm min-naħa tal-kliniċi, ġifieri min-naħa tat-tobba. U dawn infatti hemm din il-formola li qegħdin naraw ukoll fuq din l-slide fejn hija formola li hija dettaljata ħafna fejn il-kliniku it-tabib li hu jissuspetta li kien hemm xi side effect li seta' anke remotament kien assoċjat ma' xi mediċina jew inkella l-vaccine ikun jista' jagħti dawn id-dettalji kollha lill-Medicines Authority u mbagħad il-Medicines Authority tkun qiegħda tinvestiga dawn il-każijiet kollha. Barra minn hekk ukoll għandek dik is-sistema l-istess online fejn jekk inti għandek persuni li huma jkunu ħadu xi mediċini jew inkella l-vaccine huma jkun jistgħu jirrapportaw xi side effects li jista' jkollhom. Din hija sistema fejn inti barra dak il-clinical trials li jkunu saru anke meta inti jkollok il-mediċini inkluż it-tilqim qegħdin jiġu konsmati mill-persuni anke wara li jiġu approvati tibqa' segwi l-side effects li jista' jkun hemm. U aħna wkoll qegħdin nkunu rigorużi ħafna fuq is-side effects li jistgħu joħorġu anke minn vaccine li huma relatati mal-COVID. Infatti bħal meta jkollok mediċina jew vaccine li hija ġdida, hemmhekk inti jkollok iktar possibilità li jkun hemm iktar rapportati każijiet għaliex persuni jkunu qegħdin attenti iktar għal ċertu side effects li jkun hemm. U anke b'kuntatt li kellna u rapport li rċevejna wkoll mill-Medicines Authority ta' Malta, aħna rajna li kien hemm 119 reports li ta' side effects li kienu relatati mal-COVID vaccine. Però dawn il-reports li kellna 77 minnhom li kienu wara il-Pfizer vaccine, 41 minnhom wara l-AstraZeneca vaccine u waħda li ma kienitx informata li ma tip ta' vaccine kienet.
Dawn huma l-maġġor parti tagħhom kienu side effects li kienu minimi ħafna. Bħalma dejjem edna li jkollok deni, jista' jkun li jkollok ejja, ukoll kien hemm sola li kienet rapportata u anke xi każijiet li huma ta' migraine li dawn kienu l-maġġor parti ta' side effects li kienu rapportati minn dawn il-119 reports li daħlu. Mhux bil-fors li dawn ikunu assoċjati mal-vaccine, però ikunu ġew osservati fil-ġranet ta' wara li persuna jkun ħa din il-vaccine. Bħalma nejmedna dawn huma tip ta' side effects li huma minimi ħafna u meta inti tikkonsidra l-impatt li kollu l-COVID, bħalma rajna l-ammont ta' nies li daħlu l-isptar kif ukoll imwiet li kellna dawn huma side effects li huma minimi ħafna. Meta konna qegħdin nisimgħu wkoll dwar side effects anka skont lema li qalet li inti jista' jkollok side effects ta' blood clots li jkunu assoċjati wkoll ma' wara li persuna jkun ħa il-vaccine, hemmhekk li huwa rari ħafna, aħna wkoll segwejna minn dawn il-każijiet li ġew rapportati u hemmhekk il-Medicines Authority kellhom żewġ każijiet li kienu rapportati ta' blood clotting, però dawn l-ebda wieħed minnhom ma ġie konfermat li kien relatat direttament ma' din il-vaccine. U allura bħalma dejjem aħna qegħdin ngħidu dawn iż-żewġ każijiet mhumiex konfermati, infatt waħda kienet wara li persuna ħadet il-Pfizer vaccine u waħda ġiet rapportata wara li persuna ħa l-AstraZeneca vaccine. Bħalma dejjem edna aħna nkomplu dejjem insegwu dawn il-possibilità ta' side effects li jistgħu joħorġu wara kwalinkwa mediċina inkluż kwalinkwa vaccine biex dejjem iktar nitalmu dwar dawn il-vaccines. U tajjeb ninformawkom li anka rajna diversi rapporti għaddejjin fuq social media, anka ċertu xnijat, li bħalma qegħdin dejjem taraw, aħna dejjem bħal awtoritajiet tas-saħħa konna trasparenti u natukom dak ir-rapport u l-informazzjoni kollha li għandna. Allura, importanti li intom issegwu dawn ir-rapporti li aħna nkunu qegħdin nagħtukom għax dawn huma dak il-vera li qed jiġri u ma noqogħdux nisimgħu mixnijat li jkunu għaddejjin fil-komunità. Dejjem niftakru li anka din il-ġimgħa stess il-European Medicines Agency reġgħet ikkonfermat kemm huwa importanti li nibqgħu nieħdu dawn il-vaccines kollha kemm huma li ġew approvati u li riskju li jkun hemm li inti persuna jkollu il-COVID huwa ħafna iktar għoli milli inti dawn il-ftit side effects li jistgħu joħorġu. Jekk inħarsu naqra lejn is-sitwazzjoni ta' x'inhuwa għaddejjin bħala il-każijiet li qed ikollna, rajna li bħal ma konna qed naraw dawn l-aħħar ġranet issa n-numru tal-każijiet bil-mod qiegħed jonqos. Infatti dal-aħħar 24 siegħa għamilna 2036 tests u minn dawn kien hemm 48 cases li ġew pożittivi. U allura t-total ta' każijiet kien ta' 29,515 cases. Kellna wkoll numru ta' persuni li fiqu kienu ta' 53 u allura total number of cases li huma recovered huma ta' 28,561. Kellna 401 deaths, infatti l-aħħar ġurnata llum rrapportajna l-ebda death ieħor u t-total ta' każijiet attivi bħalissa ta' 549. Bħalma qegħdin naraw il-numru totali ta' każijiet kumulattiv, bħalma qegħdin naraw issa qegħdin ukoll bil-mod naċċivjaw dak il-plotó li dejjem rajna li għandna bżonn naċċivjaw biex aħna kemm nistgħu nżommu l-każijiet dejjem baxxi u rajna din il-drop li kellna f'daqqa minn meta aħna daħalna dawn il-miżuri fil-post li wkoll rajna n-nuqqas nieżel kemm bħala total ta' każijiet u anke jekk itħares lejn is-7-day moving average li huwa wieħed mill-kriterji tagħna li nużaw anke fl-assessment tal-miżuri li aħna nkunu qegħdin nirrilaxxaw kien ta' 55. Ħaġa tajba ħafna li qegħdin naraw li huma l-vantaġġi u l-impatt li qegħdin naraw min-naħa tal-vaccines fejn narina li l-proporzjon ta' każijiet ġodda li qed ikollna ta' persuni li għandhom il fuq minn 80 sena dejjem nieżel l-isfel u hemmhekk tara l-efficacy ta' din il-vaccine u anke dejjem nistennew li kif aħna ikollna l-proporzjonijiet ta' nies li huma aktar ta' etajiet anke iżgħar hemmhekk tibda tara wkoll nuqqas f'dawk l-etajiet ukoll.
Aħna bħajna nsegwu wkoll is-sitwazzjoni dwar il-varjant, nfakkarkom li l-varjant nafu li huwa trasmissibbli iktar fl-etajiet kollha tal-persuni u kien wieħed mill-raġunijiet għalfejn rajna dik iż-żieda u aħna bqajna pjuttost stabbli bħala l-ammont tal-varjant li għandna bħala proporzjon tal-każijiet pożittivi, infatti mill-aħħar analiżi li għamilna fl-ewwel ta' April sibna li 75% mill-każijiet pożittivi li qed ikollna huwa tal-varjant. Fakkarkom ukoll din hija xejra li qiegħda tiġri fl-Ewropa kollha fejn il-varjant Ingliż ikun qed jieħu over il-maġġor parti tal-każijiet li jkunu qegħdin joħorġu pożittivi. U l-implikazzjonijiet ta' dawn huwa li aħna l-miżuri li nafu bihom jibqgħu jaddattaw ukoll għal dan il-varjant il-ġdid, però importanti li nsegwuhom iktar metikolużi għaliex nafu li huwa trasmess iktar. Situazzjoni fl-isptarijiet rajna wkoll l-impatt tat-tilqim u anke l-impatt meta inti jkollok nuqqas ta' każijiet fil-komunità jirrifletti ċar ħafna wkoll fil-dawk il-numri ta' persuni li jkollhom bżonn jidħlu l-isptar. Infatti, total ta' każijiet li qegħdin l-isptarijiet inkluża l-kura kif ukoll l-iżolazzjoni kien ta' 64. Fl-ITU għandna 15 il-persuna li minn dawn hemm 8 li huma attivi u għandek l-oħrajn li huma recovered però għadhom qegħdin jieħdu ħsieb għandhom bżonn il-kura għal COVID. Għandna 10 persuni li qegħdin fl-infectious disease unit ta' Mater Dei, 20 persuna f'wards oħra ta' Mater Dei, Għawdex għandna persuna waħda u m'hemm ħadd fl-intensive care unit, Boffa hemm 5, St. Thomas hemm 4, rehab ta' Caringrek hemm 5, il-Good Samaritan hemm 3, nfakkarkom dawn huma dawk il-pazjenti li jkunu qegħdin joħorġu minn Old People's Homes, infatti bħalma qegħdin taraw kellna 3 biss, infatti f'din l-aħħar ġimgħa fid-djar tal-anzjani kellna 3 persuni biss. U mill-isptar Monte Carmeli għandna persuna waħda. Bħalma rajna wkoll jekk inħarsu lejn l-etajiet tal-persuni li qegħdin jidħlu l-isptar ukoll qegħdin naraw li dawk il-persuni li għandhom età ikbar ukoll qegħdin jonqsu li jkollhom bżonn jidħlu l-isptar. Fid-djar tal-anzjani wkoll huwa suċċess ieħor fejn hawnhekk għandna on average fid-djar tal-anzjani kollha għandna average ta' il-fuq minn 96% mir-residenti li ġew vaċċinati. U dan jawgura tajjeb ukoll fil-miżura li aħna ħanibdew minn nhar it-tnejn fejn propju f'dawk id-djar li għandhom il-fuq minn 90% tal-residenti tagħhom li huma diġà vaċċinati b'żewġ dożi u għaddew ġimagħtejn, allura hemmhekk bnew l-immunità, hemmhekk nistgħu miżuri li jkunu kontrollati wkoll jibdew jiżuruhom ukoll dawk il-qraba li jiġu minn dawn il-persuni biex hekk aħna nkun nistgħu dejjem nippruvaw innaqsu l-impatt ta' dan il-COVID fuq dawn l-anzjani li huma ħerqana ħafna biex jaraw lil qrabathom. Hemmhekk ukoll il-kontrolli importanti li jibqgħu fil-post kemm ta' infection control u allura nappella wkoll kawtela għal dawk il-qraba li ħajkunu qegħdin iżuru lill-anzjani issa mhux wara l-perspex immanka qrib tal-persuni, però xorta rridu nżuruhom billi nilbsu il-maskli nżommu distanza ħalli bekk aħna nibqgħu dejjem nisegwu r-regoli. X'għandna dej fil-komunità? Il-household għadu il-maġġor parti tal-każijiet li aħna nkunu għamilna eplinking tagħhom, social gatherings ukoll għandna diversi kontrolli hemm barra però xorta qed ikollna każijiet relatati mal social gatherings, workplaces, anka x'każijiet importati f'institutions u anka educational activities. Jekk inħarsu naqra lejn it-trend ta' minn fejn ġew il-maġġor parti tal-każijiet li kellna f'dan l-aħħar ġimgħat rajna kemm il-miżuri li għandna fil-post fil-fatt tagħmlu impatt. Jekk inħarsu lejn maġġor parti tal-każijiet minn fejn kienu qed jittieħdu li huma fl-istess household fejn hemmhekk daħħalna l-miżura li hemm limitazzjoni ta' kemm jistgħu jiltaqgħu nies ma' xulxin, f'dan l-aħħar ġimgħat rajna li l-percentage ta' każijiet li ttieħdu mill-household naqas, infatti minn 56% niżel għal 49%. L-iktar impatt li kellna f'dan l-aħħar ġimgħat kien fuq il-persuni li rajna li kienu qegħdin jittieħdu permezz ta' social contact. Infatti dan minn 24% niżel għal 15%. U anke fuq il-workplace, kemm nfassizzajna fuq il-miżuri ta' mitigazzjoni fuq il-workplace, anke it-teleworking li qiegħed hemmhekk u għandu jibqa' hemmhekk importanti ħafna li l-percentage ta' każijiet li sibna li kienu relatati minn
8.7% niżlu għal 8.4%. Qegħdin naraw li hemmhekk permezz tal-miżuri hemmhekk qegħdin naraw li anke kien hemm noqqas li huwa relatat ma' dawn il-preventive measures li għandna fil-post. U jalla nibqgħu sejrinek anke kif il-miżuri li għandna manka l-mezzi ta' prevenzjoni nibqgħu inħadnuhom. L-ammont ta' każijiet attivi issa la darba il-każijiet pożittivi dejjem jonqsu u anke il-persuni li konna recovered dejjem jonqsu huwa issa naqas ukoll u qiegħed ta' 549. U minn dawn kien hemm 32 li huma mill-lokalità ta' Għawdex. X'qed jiġri bix-xejra tal-etajiet li tirriflettu wkoll l-attivitajiet li jkun hemm barra u min huma l-nies li jkunu probbli qegħdin jiltaqgħu iktar ma' xulxin fejn qegħdin naraw li issa din l-aħħar 8 ijiem aħna rajna li l-maġġor parti tal-każijiet kienu ta' etajiet bejn 20 u 24 sena li din hija sitwazzjoni anke li l-Aqda Dinja tas-Saħħa alertjatna fejn rridu nqogħdu iktar attenti għal etajiet li huma pjuttost iżgħar ukoll għaliex ikunu huma qegħdin iferxu wkoll bejniethom dan il-virus. U allura importanti ta' kawtela wkoll f'dawn l-etajiet. Fatti din naraw li mill-ġimgħa ta' qabel għal din il-ġimgħa iż-żieda kienet f'din l-età imma fl-etajiet l-oħra kollha kellna nuqqas ta' każijiet. Allura iktar kawtela f'kulħadd però iktar din l-età. Fatti l-average age tal-każijiet ġodda niżel għal 38.8%. Imwiet sfortunatament ukoll baqa' jkollna imwiet bħalma qedna rajna li kien hemm inqas imwiet fetajiet li huma iktar ta' età avvanzata. Infatti l-average age ta' imwiet li kien qed ikollna issa niżel għal 70.9 għaliex niftakru li l-etajiet ikbar issa ipproteġejnihom permezz tal-vaksin. Importanti avolja naqsu n-numri. Bħalissa is-sorveljanza rridu nkomplu nsaħħuha iktar għaliex huwa iktar importanti li l-każijiet kollha li jkollna naqbduhom. Għaliex jekk ikollna każijiet hemm barra li ma naqbduhomx dawn ikunu sors ta' infezzjoni li terġa' tibqa' tinfirex. U swabbing hubs tagħna għadhom hemmhekk available ukoll biex intom tkun tistgħu tibbukjaw it-test jekk intom għandkom xi sintomi li huwa importanti ħafna. Il-positivity rate ukoll rajna kambjament tajjeb ħafna fejn rajna li bħalissa il-positivity rate bħala 7-day moving average huwa ta' 2.6 li huwa wkoll criterion ieħor li għandna aħna biex aħna nimmeġerjaw l-impatt tal-rilax tal-mitigation measures li għandna fil-post. U anka il-rapid testing li huwa wkoll test ieħor importanti ħafna rajna li l-ammonti ta' rapid tests li qegħdin isiru naqsu anka l-ammont ta' każijiet pożittivi li joħorġu minn rapid tests ukoll naqsu. Fakkarkom vera numri niżlin qegħdin sejrin tajjeb, però ma nistgħux nirrilaxxaw minn dawk il-miżuri li nafu bihom, dawk il-mezzi ta' prevenzjoni ta' li nżommu distanza minn persuni, naħslu jdejna, sanitization u anke li nibqgħu nużaw il-maskri. Sadantant ukoll kontrolli għadhom għaddejjin kemm fil-portijiet kif ukoll fl-ajruport fejn aħna bħalissa għandna dawk il-pajjiżi li huma red zones li dawn jistaw jiġu biss persuni li għandhom ċittadinanza Maltija jew inkella residenza Maltija jew inkella permessi speċjali u dawn jridu jagħmlu test u anka kwarantina, il-kumplament tal-pajjiżi kollha qegħdin amber. Allura min ma jġibx test miegħu minn barra ta' PCR dawn kollha jiġu soġġetti għal test fl-ajruport. Dawk il-persuni li jirrifjutaw li jiġu testjati jitpoġġew f'kwarantina. Fatti, fl-ajruport kellna żewġ każijiet li ħarġu pożittivi li dawn ġew wieħed mill-Bulgarija u persuna oħra mill-Italja. Fakkarkom, jekk għandkom is-sintomi importanti bħalissa bħal dejjem li nibqgħu id-dar u nibbukkjaw test jew bil-inċemplu 111 jew inkella nibbukkjaw fuq il-covidtest.gov.nt. Kellna l-fuq minn 33,000 li bbukkjaw b'dan il-mod. Il-Covid Alert Malta għadu importanti u nappellalkom biex dawk li downloadjawa kultant jiċċekkjaw ukoll l-app fuq il-mobile tagħhom u dawk li għadhom ma downloadjawiex jieħdu l-opportunità biex iniżluha. Fatti kellna over 98,000 persuni li downloadjawa li hija ekwivalenti għal 20.3 tal-popolazzjoni tagħna. U l-persuni pożittivi li nataw il-kod kien ta' 697 u minn dawn kien hemm 431 li daħluha fil-kod u hemmhekk joħorġu
l-alerts ta' persuni li kienu f'kuntatt ma' dak il-persuna fil-perjodu li l-persuna jkun infectious. Issa li wasanna fi żmien fejn dil-ġimgħa ħabbarna wkoll bil-mod il-mod kif nistgħu nibdew nirrelaxxaw bħalma rajtu huwa il-pjan li ikun hemm kawtela li rilaxx ikun bil-mod ħafna. Il-focus kien li aħna tajna priorità l-edukazzjoni ta' tfal tagħna, anka l-Aqda Dinja tas-Saħħa saħqet ħafna li nagħmlu minn kollox biex innaqsu n-numri fil-komunità biex inkunu nistgħu niftħu l-iskejjel. U infatti minn nhar it-tnejn ħajiftħu l-iskejjel li huma kemm iċ-ċentri ta' childcare kif ukoll tal-kinder u anke l-iskejjel primarji, l-erba' jiftħu wkoll il-medical schools u anke mbagħad il-ġimgħa jiftħu il-sekondarji. U il-post-secondary jibqgħu ħadnu dawk il-metodi li ħadmu tajjeb ħafna tal-online learning. Nfakkarkom ukoll forsi hawn ġenituri li għandhom it-tfal tal-year 6, tal-year 11 li dawn dak li nafuħ bħala l-Form 5 li dawn ikunu waslu biex jagħmlu low levels li bħalissa jkunu waslu wkoll biex jagħmlu l-mocks li dawn ukoll ħajsiru skont ukoll kif jiġu kontattjati mill-iskola tagħhom. U infatti hemm ukoll l-standards li applikaw ukoll ta' kif isiru l-eżamijiet bil-prekawzjonijiet kollha. Barra minn hekk ukoll priorità oħra tagħna huma l-anzjani bħalma semmejna li l-anzjani kienu qegħdin fid-djar tagħhom, kienu qegħdin jarawhom rabathom però kienu limitati li kienu qegħdin jarawhom minn barra l-perspex dejjem biex nipproteġuhom. Però issa il-fatt li aħna laqamnihom għandna persentaġġ għoli ta' dawn l-anzjani fid-djar residenzjali li huma tlaqmu, allura nistgħu issa b'kawtela wkoll nibdew nirrilaxxaw il-miżuri. Barra minn hekk ukoll il-prijorità hija s-saħħa. Bħalma għandna l-COVID, għandna marti ieħor għaddej, għandna kundizzjonijiet oħra għaddejjin li tajnihom priorità kemm stajna u issa wkoll erġajna minn nhar it-tnejn ħanibtu wkoll operazzjonijiet skedati wkoll biex jibqgħu għaddejjin ukoll is-servizzi mill-isptarijiet tagħna u sptarijiet oħra. Fakkarkom l-importanza ta' fejn qegħdin bħalissa f'din is-sitwazzjoni fejn ir-rollout tal-vaccination program sejjer tajjeb ħafna. Aħna Malta għandna vantaġġ tajjeb ħafna li dejjem kellna rati għoljin ta' tilqim. Anke jekk tħares lejn it-tilqim fit-tfal tagħna, kanna wieħed minn dawk l-iktar pajjiżi fejn it-tfal tagħna kellhom percentage coverage rate tajjeb. U anke qegħdin naraw l-istess fejn aħna qegħdin naraw li l-persuni qegħdin jiġu beħġarhom biex huma jieħdu wkoll din it-tilqima tal-COVID. Ejja nisimgħu mill-awtoritajiet, aħna dejjem konna trasparenti magħkom u dejjem informajnikom bl-informazzjoni kollha li għandna, aħna dejjem imxejna ma' dawk ir-rakkomandazzjonijiet li ħorġu l-Aqda Dinja tas-Saħħa u anke l-European Medicines Agency biex hekk aħna nkun qegħdin nofrukom dak it-tilqim li huwa safe huwa effettiv u anke huwa ta' kwalità tajba. Sa dan it-tant anke kif qegħdin f'perjodu li bil-mod il-mod ħanibdew nirrilaxxaw il-miżuri, allura importanti li aħna nibqgħu insegwu dawk il-mezzi ta' mitigazzjoni li għandna fil-post, nibqgħu insegwu wkoll il-liġijiet li hemm fil-post, nifhem li t-temp ikun sabiħ f'Malta u jkun hemm iktar nies li jkun rridu joħorġu, però importanti li noqogħdu attenti. Nagħmlu dan ftit sagrifiċċju ħalli bekk sakemm aħna jirnexxinna nlaqmu iktar nies u nibnu iktar fil-immunità fil-popolazzjoni tagħna inżommu s-sitwazzjoni iktar stabbli. Grazzi. Welcome everyone to the COVID bulletin. We are going well with the program of vaccination, whereby currently we have sent out the invitations to all those people who are aged over 60, and as we go along, we will continue going down with the age groups as well. In fact, we have given a high number of doses to our population, and we have given out 232,335 doses, and from these we have 65,205 persons who have already taken 2 doses of the vaccination. So this is a very good percentage of our population who are already having 2 doses in accordance with the manufacturer's instructions. As I said, we have distributed the invitations to people who are aged over 60, and if there is anyone who has not yet received the invitation and is aged over 60, kindly call us on 145 so that we will be able to schedule you an appointment as well.
With respect to the situation on the cases on COVID, yesterday we did 2,036 tests, and from these we had 48 cases, which turned out to be positive. In fact, the total number of positive cases is now 29,515. We had 53 persons who recovered, with the total recoveries of 28,561, and the deaths up to now is 401. Yesterday, we did not have any deaths. And the active cases currently is 549. We are going down with the number of cases, and in fact, one of our monitoring factor is the 7-day moving average of the number of cases, which currently stands at 55 cases. We are monitoring as well the UK variant and other variants. We didn't have any other variants apart from the ones that we identified, and the current number, the percentage of variant from UK of the positive tests is, according to the latest we have done on the 1st of April, is 75% of the positive tests. Something which is resulting from the vaccination rollout, whereby we're covering through age groups, the older age groups being covered first. We are seeing the results in the fact that we are seeing the number of persons who are admitted to hospital are decreasing in the age, so the elder persons are decreasing in their requirement for admission to hospital, and similarly also the deaths are decreasing as well, and the average age of death is 70.9 years. Appeal to everyone to continue to adhere to the prevention measures of hand washing, social distancing, and also the wearing of the masks. And as we go on with the relaxation of the measures in a slow-paced and monitored approach, as from next Monday, schools will be opening again. So we will have childcare centres and kindergarten and primary schools opening on Monday. Middle schools open on Wednesday, and secondary schools will open on Friday. Those children of year 11 who were due to have the mock exams will also be receiving from their schools to continue with the planned mock exams, and there are standards in place so that the mitigation measures and the care for these students whilst during their exam physically in the places will be adhered to as well. Similarly as well, we have the scheduled operations, which will start again as of Monday. So we'll continue to provide the best of care to our population. And also, now that we have most of our homes who have had a high percentage of the vaccinated residents, for those who have over 90% vaccinated, we will start with the circulation of the residents within the home itself, and also for the relatives to visit their elderly, always with the necessary precautions. As we go along with continuing with the vaccination program, covering a higher percentage of our population with the vaccine to actually have more immunity, we appeal to everyone to continue to heed to the mitigation measures, and if you are symptomatic, contact us so that we can do your test. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet. Malta today. Hello. Hi, good afternoon, Professor Gauci and Laura Culling on Malta today. I have 3 questions. The first being, will people who have a family history of thrombosis be given an alternative to the AstraZeneca vaccine, if that is the vaccine they were originally assigned? Our second question is regarding the blood clots. How do you know they weren't linked to the vaccines? What assessments were conducted? And thirdly, how many doses of the Johnson & Johnson vaccine do we have coming this month? And given it's a single-dose vaccine, how will its arrival affect the vaccination timetable? The predictions are that by 1st June, at least everyone would have had the first dose. How will the Johnson & Johnson vaccine affect this? Thank you. Grazie Laura. Mela, fuq il-situazzjoni bħalma rajtu kienet edha terġi segwita ta' dawk kif ħarġet ukoll lema li rat li jista' jkun hemm dan il-link bejn blood clots u anka il-vaccine, infatti ġiet listed bħala side effect, però importanti nispjegaw li dawn huma side effects li huma rari ħafna ħafna.
U infatti anka l-EMA ħarġita ċara li wkoll għamlet ir-rakkomandazzjoni biex il-pajjiżi jibqgħu jużaw ukoll din it-tilqima għaliex inti tara li l-importanza ta' din it-tilqima fix-xenarju li qegħdin bħala pandemija li r-riskju li persuna ikollu il-COVID huwa ħafna iktar għoli milli inti dawn il-side effects li huma rari ħafna. L-importanti wkoll hija li mill-istudji li raw li ma hemm l-ebda contraindication għal din il-vaccine, imma wkoll li m'hemm l-ebda grupp ta' persuni, kemm ta' età, kemm ta' gender, jew inkella kundizzjonijiet mediċi li inti tik indikazzjoni li inti għandek ma tużax il-vaccine tal-AstraZeneca. U allura aħna din qiegħda tingħata lil dawk il-persuni kollha li għandhom inqas minn 70 sena. Fuq ukoll il-każijiet li semmejt l-ispjegazzjoni dwar il-pharmacovigilance li ssir dwar any side effects li jistgħu joħorġu minn mediċini inkluż ukoll il-vaccines, il-Medicines Authority tkun qiegħda tagħmel kuntatti wkoll ma' tobba li jkunu rrappurtaw side effects li huma relatati u hemmhekk tkun qiegħda tinvestiga dawn il-każijiet kollha. Però dawn ma ġewx konfermati li kellhom link mal-vaccine. Il-Janssen vaccine ukoll tal-kumpanija Johnson & Johnson, eżatti hija wkoll bħalissa rakkomandata li tkun tingħata bħala one dose vaccine u dawn ikunu qegħdin nistennew l-ammonti li jkunu qegħdin jiġu u dawn jiġu introdotti wkoll bħala parti mill-rollout program tal-vaccination tagħna. Net News? Insellem lil kulħadd u nsellem lek Prof Xarmejn għandi numru ta' domandi. Kenna qatt tal-menti bħala Kamra tal-Aħbarijiet u kif ukoll numru ta' kummenti dwar il-vaċċin kif numru ta' nies marru bl-appuntament biex jieħdu l-vaċċin u iżda bagħtuhom lura d-dar fosthom kellna każijiet f'Bormela, il-Birgu, il-Furjana, il-Ħamrun u anke l-Mellieħa. X'kienet il-problema ta' dan kollu minn fejn kien in-nuqqas wara kollox? Ukoll daw l-istess, dawk li issa qalulhom biex imorru d-dar u jirritornaw fil-weekend uħud minnhom, però kien hemm oħrajn li qalulhom biex jirritornaw bl-appuntament. Daw issa kif ħajsir il-kuntatt magħhom jekk intom mhux tagħmlu kuntatt bħala awtorità tas-saħħa u kif ukoll aħna lkoll nafu li hemm wara kollox ix-xhur ta' meta jew ġimgħat wara li tieħu il-vaċċin kif se taffettwa t-tieni doża kif dawn ma ħadux il-vaċċin fil-jum li suppost li kien skedat li jieħduh. It-tielet domanda rigward il-każijiet ta' trombosi tal-blood clot. Wara din ġirat wara li huma ħadu il-vaċċin dan ifisser li kien hemm xi każijiet ta' mewt jew ġifieri ta' mewt minħabba trombosi wara li ħadu l-vaċċin jew daw il-persuni għadhom ħajjin biex forsi tifverifika ftit dan il-punt u kif ukoll kemm ilhom dawn il-każijiet u x'parir inti tagħti bħala Supretendent tas-Saħħa. L-aħħar domanda x'inhuma l-etajiet li bħalissa hemm fl-ITU bħala każijiet li hemm fl-ITU. Mela, fuq semmejt tajjeb inti l-sitwazzjoni tal-appuntamenti li qegħdin isiru. Nfakkarkom li aħna bħala policy dejjem nkunu qegħdin inqasmu dak il-vaccines kollha li jiġu minn barra minn Malta biex aħna kemm jista' jkun ir-rollout program isir kemm jista' jkun malar ħalli nipproteġu lil persuni malar kemm jista' jkun. Din il-ġimgħa li ġara kien li kellna delay qasira ħafna ta' dawk l-ammonti ta' Pfizer vaccines li kellhom jiġu allura dawk il-persuni li kellhom skadat l-appuntament mexxejn julhom għall-ġurnata ta' wara. Jiġifieri dawn in-nies kollha li huma ġew u dak il-ħin maħna ma kellniex it-tilqima għadha ma waslitx, hemmhekk dawn ingħataw il-vaccine. Ma nqogħdux ninkwetaw li jkun hemm xi ġurnata jew tnejn differenza fejn l-appuntament eżatt li jkun sar għaliex nafu wkoll li dawn huma l-intervell li għandu jingħata t-tilqim l-ewwel doża u t-tieni doża jkunu saru skont il-clinical trials li jkunu qegħdin isiru. Fatti bħalma taraw ukoll anka jkunu qegħdin jaħorġu rapporti anka dwar pereżempju l-AstraZeneca li inti għandek intervall ta' meta inti tista' tagħti li tkun bejn 8 u anka 12 il-ġimgħa. U allura dawn il-ġurnata varjazzjoni mhux se tagħmel daqshekk differenza. U nappella dak il-persuni kollha li huma wkoll ġew imsejħa biex jistgħu jiġu wkoll ħalli jieħdu din it-tieni doża. Palma spjegajt ukoll fuq meta jkun hemm rapporti ta' xi side effects li huma relatati kemm ma' mediċini kif ukoll mal-vaccines dawn jiġu investigati mill-Medicines Authority u hemmhekk dawn jibqgħu jsegwu wkoll dawk il-rapporti mal-kliniċi wkoll li jkunu rrapportaw dawn il-każijiet.
TVM? Wara nofsinhar it-tajjeb, Prof. Grawċi, l-Awtorità Maltija tal-Mediċini il-bieraħ irrakkomandat li t-tilqima tal-AstraZeneca tibqa' tingħata ma' min iħoss ċertu sintomi fosthom semmiet uġigħ ta' ras, tuħ ta' nifs, nefħa fis-saqajn u uġigħ fl-istonku ifittex jara tabib. Din ir-rakkomandazzjoni tot għat-tilqima tal-AstraZeneca biss. U dwar it-tilqima ta' Johnson & Johnson anke biex inkompli mal-mistoqsija ta' qabel tal-kollega, ġifieri fiex wasalna biex din tibda tingħata f'Malta u kemm se nirċievu dożi mal-ewwel konsenja. Kellna wkoll mistoqsijiet minn nanniet li qed isaqsu li issa minħabba il-fatt li nhar it-tnejn jerġgħu jiftħu l-iskejjel u t-tfal jiltaqgħu ma' tfal oħrajn, x'inhu ma' rakkomandazzjonijiet tagħkom bħala awtoritajiet tas-saħħa fejn jirrigwardjaw in-nanniet jekk għandhomx jiltaqgħu jew le jew inaqsu dawn il-laqat issa man-nepotijiet tagħhom. L-aħħar mistoqsija fi Spanja rajna l-bieraħ li inbidlet il-liġi biex fuq il-bajjiet u waqt li wieħed ikun qed jixxemmex m'għandux għal xiex jilbes maskra sakemm dejjem tibqa' tinżamm id-distanza soċjali u kkunsidrat li din tiġi riveduta Malta wkoll. Grazzi. Grazzi, kelli mistoqsija wkoll minn ġurnalista qabel dwar l-etajiet tal-każijiet li hemm l-IT u infatti dawn huma bejn 45 to 75 years bħalissa. Fuq is-side effects li semmejt li jkunu il-sintomi li semmejna jkunu sintomi li huma relatati ma' kundizzjonijiet li huma relataw ma' blood clots, semmejna kif ukoll lema ħarġet sqarrija li tgħid li dawn il-blood clots jekk jiġru huma sitwazzjoni li hija rari ħafna. Però huwa tajjeb li kulħadd jieħu ħsieb li jekk inti ħadd tilqima kemm kwalinkwa tilqima, kwalinkwa mediċini u inti tibda tħoss xi side effects, importanti li dejjem tkellem lit-tabib tiegħek ħalli hemmhekk it-tabib ikun jista' jinvestiga wkoll il-każ u jagħtik il-kura meħtieġa. Ma semmejt il-tilqima tal-Janssen tal-Johnson & Johnson nistennew li tiġi u hemmhekk ikollna wkoll komunika kemm fil-fatt għandna ammonti ta' dawn il-vaccines u dawn kollha jidħlu mbagħad fir-rollout program tagħna. Iva, tfal nhar it-tnejn ħajkunu qegħdin jidħlu l-iskola, fakkarkom li dawn ħajidħlu l-iskola l-istess arranġamenti li aħna kellna meta aħna għalqu l-iskejjel ukoll. Jiġifieri hemmhekk għandek li l-prevenzjoni xorta tibqa' hemmhekk. Allura it-tfal importanti li jekk ikollhom xi sintomi ma jattendux l-iskola. Importanti wkoll li inti fil-klassijiet dan l-ammonti ta' tfal li qegħdin fil-klassi wkoll huwa limitat, li għandek ukoll id-distanza bejn desk u ieħor u li wkoll fit-tfal jilbsu il-maskri wkoll. Ara dawn huma kollha l-mezzi ta' prevenzjoni li hemm ukoll fil-klassijiet. Wara minn hekk ukoll infakkarkom li issa għandna wkoll il-persuni, l-adulti li jaħdmu fl-iskejjel li dawn huma mlaqmin ukoll diġà bl-ewwel doża u aħna nafu li anke doża waħda tkun qiegħda tagħtik protezzjoni li hija tajba ħafna. U allura hemmhekk issa għandna protezzjoni iżjed ukoll minn dan l-aspett allura għaliex l-adulti huma imlaqmin. Però dejjem għandna nieħdu l-kawteli, speċjalment jekk hemm xi ħadd bis-sintomi dawn kemm l-adulti kif ukoll mit-tfal m'għandhomx jattendu l-iskola. Ftakru wkoll in-nanniet li ħafna minnhom issa wkoll tlaqmu wkoll li għalqu lura huma għandhom il-protezzjoni, però nibqgħu nappellaw li inti xorta dejjem tieħu ħsieb il-miżuri tal-użu tal-maskri meta niltaqgħu ma' xulxin kif ukoll ħasil tal-idejn u kemm jista' jkun ma nkunux qrib ta' xulxin fid-distanza. Iva, Spanja iddeċidew li ineħħu l-użu tal-maskri meta persuna jkun qiegħed fuq il-bajjiet, però basta dawn iżommu social distancing. Aħna bħalissa l-liġi għada tgħid li kull persuna li jkun qiegħed in a public place dawn iridu jilbsu l-maskli. Allura il-maskli fuq il-bajja għadhom obbligatorja u Malta. Newsbook? Il-wara nofsinhar tajjeb, Professur Charmin Gawci, insemmilkom l-ewwel mistoqsija tagħna llum hija dwar l-Impact Assessment Form u Risk Assessments li abbażi tagħhom kienet neħħiet l-emerġenza tas-saħħa pubblika. Fil-ġimgħat li għaddew kont għamilt differenza bejn l-Impact Assessment Form u Risk Assessment. Aħna konna tlabna li naraw ir-risk assessment, però f'waħda minn dawn il-konferenzi inti kontattilna li dak li rajna aħna kien l-impact assessment form li jiġi moddi lil kabinet imma li ma jkunx fih kollox dak essenzjali għal bażi tal-liġi. Jekk aħna tlabna ir-risk assessment għaliex ingħatajna l-impact assessment form,
jiġifieri ma mxejtux mal-istruzzjonijiet tal-Kummissarju tal-Protezzjoni tad-Data. It-tieni mistoqsija hija tista' tiċċara x'inhuma l-miżuri b'rabta mat-tiġijiet. U mistoqsija oħra tirrigwarda żjajjar fil-isptarijiet. Dawn se jerġgħu jiġu introdotti u se jkun hemm tibdil fil-miżuri li ttieħdu dwar il-visiting hours tal-missieriet ġodda fil-maternity wards. Grazzi. Mela, fuq risk assessment, aħna bħal dejjem throughout il-pandemic kollha ħin kollu għaddejjem b'risk assessment ta' kull sitwazzjoni u minn hemmhekk inti tieħu deċiżjoni li huma meħtieġa. U anke issa li għamilna l-pjan ukoll ta' kif il-miżuri li hemm fil-post bħalissa jistgħu jiġu rilaxxati huwa abbażi ta' risk assessment li jkun sar li għandna diversi criteria li nkun qegħdin nagħmlu l-assessment tagħhom li dawn il-criteria wkoll ikunu weighted għaliex inti għandek minnhom criteria li huma iktar relevanti minn kriterja oħrajn u għabbażi ta' dawk il-kriterja aħna kull miżura li hemm fil-post tajnija assessment ta' kemm din hija riskjuża. Allura timxi bil-risk assessment li inti tibda tirrilaxxa bil-mod il-mod u mbagħad dawk il-miżuri li huma inqas ta' riskju. Ħalli inti tkun tista' tibda tara jekk ikun hemm impatt bil-mod il-mod. Infatti bħalma rajtu diġà ħabbarna wara li jinfetħu l-iskejjel meta ħanbagħad ħanibdew nirrilaxxaw l-miżuri mit-26 April, l-ewwel li ħanibdew huma minn dawk il-ħwienet tal-merċa kif ukoll minn dawk in-non-essential services li hemmhekk dawn skont ir-rating li ingħataw skont ir-risk assessment huma wieħed mill-inqas ta' riskju biex inti għal COVID. U allura minn hemmhekk bdejna ħirġin. Nsemmejt il-Kummissarju tad-Data f'dan ir-risk assessment m'hemm l-ebda personal data li huwa involut, tajjeb allura hemmhekk dan mhuwiex relatat ma' data protection. Issa fuq it-tiġijiet bħalma semmejna wkoll aħna rajna li nistennew li sal-ewwel ta' Ġunju nkunu f'sitwazzjoni jekk l-affarijiet jibqgħu għaddejjin kif huma tajbin li aħna nkun nistgħu nippermettu wkoll it-tiġijiet. U allura hemmhekk ukoll tajna dik id-data li anka iż-żgħażagħ li jkunu qegħdin jippjanaw biex jiżżewġu kunu jistgħu jippretendu li huma jistgħu jippjanaw it-tiġ tagħhom dejjem lek l-affarijiet jibqgħu sejrin tajjeb għaliex bħalma tiftakru f'din il-pandemija dejjem hemm affarijiet li ma tistax tgħid jista' jinqala jista' jiġik varjant li jista' jvarja kollox niddependu ħafna fuq kemm in-nies isegwu il-miżuri li dan jagħmel impatt ħafna u allura dejjem aħna nkunu qegħdin nippjanaw skont xi tkun is-sitwazzjoni. Fuq il-visits fl-isptarijiet dawn kif aħna nibqgħu għaddejjin ukoll bir-rilaxx tal-miżuri nkun nistgħu nħabbru iktar tard skont is-sitwazzjoni kif tkun qiegħda. Grazzi. Lavin Malta? Good afternoon, Professor Gauci. On the lines of the AstraZeneca vaccine again, you see in France and the UK, regulators are advising that young people be given a different jab produced by a different pharmaceutical company. Do you think Maltese health authorities will be advising the same? My second question is, how are private higher education institutions affected by the latest announcements? Can they open under the new restrictions? And my last question is with regards to reports of a number of illegal parties happening around Malta the past week. What is your message to the people who continuously decide to break COVID-19 restrictions? Thank you. Grazzi ħafna. Fatti aħna fuq l-AstraZeneca bħalma semmejt dejjem insegwu dak li qegħdin jgħidulna kemm laqda dinja tas-saħħa kif ukoll il-European Medicines Agency u anke l-parir li tagħti l-awtorità regolatorja dwar il-mediċini ta' Malta li hija il-Medicines Authority li dan il-parir huwa wara li kien hemm studju ukoll ta' sitwazzjoni kollha li huwa jirrifletti dak li qiegħda tgħid l-European Medicines Agency li aħna nibqgħu nagħtuha għal dawk persuni li għandhom ta' età ta' taħt is-70 sena. Fuq l-iskejjel, anka dawk l-iskejjel privati, l-avviż legali tal-eluq tal-iskejjel dak jiskadi fil-11 ta' April, allura l-iskejjel kollha jistgħu jiftħu minn nhar it-tnejn bħala l-iskola, però bħalma semmejna importanti li għandek diversi livelli ta' kif għandhom jiftħu. U aħna wkoll rajna li dawk il-skejjel li huma post-sekondarji dawn għandhom ikomplu bit-tagħlim tagħhom online għaliex nafu li dawn ħadmu għandek nies li huma responsabbli, hemm sistema ta' online li ħadmet ħafna tajjeb u anke kien ikun hemm
pereżempju ċertu practicals li bil-fors iridu jsiru, pereżempju practicals ta' tobba u anka inġiniera u professjonijiet oħra li dawn jistgħu jsiru wkoll għaliex ikunu bżonn li jsiru physically, però dejjem dawn isiru bil-mitigation measures li hemm fil-post. Allura hemmhekk aħna għandna l-istituzzjonijiet li issa jistgħu jiftħu wkoll. Iva, hija sfortuna ħafna li tara li fil-waqt li għandek il-maġġor parti tal-popolazzjoni tagħna li qiegħda segwi, li qiegħda tifhem li aħna qegħdin f'stat ta' pandemija li kulħadd ikun responsabbli, li qegħdin naraw ammont ta' postijiet li huma magħluqa, ammont ta' businesses li kellhom jagħlqu, imbagħad ħassib dawk il-ftit persuni li bir-responsabbiltà kbira hemmhekk imbagħad ikunu qegħdin jagħmlu dawn it-tip ta' parties. Dawn huma parties li huma illegali, dawn huma ksur ta' liġi u dawn qegħdin fidejn l-idejn tajba tal-pulizija biex huma jinvestigaw. Hija minnaħa tiegħi bħal Supretendent tas-Saħħa Pubblika nappella r-responsabbiltà ta' kulħadd u li mhuwiex aċċettabbli li ħajkollok ftit persuni li għal skapitu tagħhom ikunu qegħdin ipoġġu lil ħaddieħor f'pożizzjoni ta' riskju. Malta Independent. Good afternoon, Professor Gauci. We have 3 questions that we'd like to ask. Firstly, concerns the AstraZeneca vaccine once again. Many people who have taken the first jab of the AstraZeneca vaccine are feeling hesitant to take the second jab of the vaccine because of the news raised to blood clots. If someone who has taken the first jab of the vaccine does not turn up for their second appointment and does not get their second jab, can they eventually take either Pfizer or Moderna instead? And if so, when is the earliest that they can take either Pfizer or Moderna for it to be effective instead of AstraZeneca? Our second question concerns sports. There has been criticism from across the sporting communities that the government's failure to resume sports will leave Malta as the only country in Europe that does not practice elite sports. Given that the virus's transmission has been negligible when it comes to playing sports, why have you chosen to open non-essential shops and hold sports? And will you be re-evaluating this decision? And lastly, can you confirm that residents in elderly homes can only receive 1 visitor per week from 1 household? And if this is the case, what have elderly homes gained out of the new restrictions? Thank you. Fuq l-AstraZeneca, bħalma semmejt tajjeb inti, din kol bħal oħrajn tingħata f'żewġ dożi, u importanti li tieħdu żewġ dożi għaliex l-ewwel doża ħadtik immunità li hija tajba ħafna. Però trials urew ċar li inti trid tieħu wkoll it-tieni doża. U allura fil-xenarju li qegħdin naraw li anka l-European Medicines Agency qed tgħid li dawn is-side effects huma rari ħafna, huwa importanti li l-persuni li ġaħadu l-AstraZeneca ħajġu wkoll biex jieħdu it-tieni doża tal-AstraZeneca. Ġifri dawn huwa importanti li minħa l-AstraZeneca ħajjerġa' jieħu tieni doża tal-AstraZeneca u mhux dożi differenti, xi vaccine differenti. Fuq l-sports, l-sports l-istess tistgħu tifhmu li aħna bħala awtoritajiet tas-saħħa nappellaw ħafna għal physical activity, però fix-xenarju li qegħdin bħalissa l-organized sport anka kif ir-risk assessment tagħna f'livelli differenti kemm dak li huwa non-contact sport kif ukoll li għandek il-contact sport dawn ukoll ġew klassifikati skont ir-risk assessment li għandna. U skont ir-risk assessment li għandna wera ċar li dawn ma jistgħux jinfetħu fl-istess livell meta aħna ħankunu fit-26 ta' April niftħu dawn l-isports bħalissa għaliex huma ta' riskju għoli iktar minn dawn in-non-essential shops u anka services. U jekk tħarsu naqra lejn ukoll il-każijiet li kien qed ikollna relatati ma' sport, rajna li kien qed ikollna każijiet ma' sport. Jekk tħarsu lejn il-graf li qegħdin naraw bħalissa, ma kellniex każijiet li huma relatati u l-impatt qiegħed hemmhekk fejn anka meta kellna l-iskejjel miftuħin u kien qed ikollna tfal li jattendu wkoll sports activities, fortunatament konna qegħdin naraw qed ikollna numru ta' każijiet li kienu relatati ma' sport u allura mbagħad ikunu qegħdin imorru l-iskola. Allura dan qegħdin nagħmluha aħna b'responsabilità fejn nifhmu li kollox huwa importanti, però importanti li aħna nibqgħu nimxu fuq l-evidenza u skont ir-risk classification li għandna. Fuq il-visits ta' kif ħajsiru fi djar tal-anzjani, dawn ħajġu mħabbra wkoll minn Ministeru responsabbli minn tal-anzjani ħajkun qegħdin jagħtu il-pjan dettaljat ta' li huma dawk id-djar li jistgħu jinfetħu għal visits u wkoll min għandu jattendi l-ħinijiet u l-kundizzjonijiet.
Times of Malta. Good afternoon, Prof. Gauci. So a number of questions. First off, on the 2 cases of blood clots, were these completely ruled out? So there was no link whatsoever to the vaccine, or were they just not confirmed? And will you be looking into these 2 cases more to establish this situation? And how confident are you that the authorities are on top of things when it comes to enforcing household rules, given that there was an actual mass party taking place with loud music, which was heard by people from different localities? There were fireworks, and yet the police seem to not be stopping this party. Are you still confident that the police are actually stopping people who are gathering in households? And you always mention airports when talking about imports and cases coming from abroad. But what about arrivals by sea? Are tests still being carried out there? And has anyone tested positive? And also, airport authorities are calling for an application where all the health documents will be uploaded there just to facilitate travel. Is something like this being developed by the local authorities? Thank you. Grazie Claire, mela nerġa' nikkonfermaw li met ikollok ir-rapporti ta' ċertu side effects li jkunu relatati u f'dan il-każ il-Medicines Authority daħlulhom 2 rapporti, però dawn mhumiex każijiet li huma konfermati bħala korrelati mal-vaccine li huma jkunu ħadu. Fuq l-enforcement, bħalma rajtu, aħna saħħaħna l-enforcement kemm stajna. Infatti għandna diversi entitajiet oħrajn li għandhom id-delegated authority biex jagħmlu enforcement ta' diversi miżuri li għandna fil-postu l-liġijiet, però wkoll nappellaw lill-pubbliku biex huma jkun jistgħu jgħinuna wkoll li huma jistgħu jdaħlu rapporti wkoll min-naħa tagħhom għaliex bħalma nistgħu nifhmu l-pulizija u l-enforcement officers ma jistgħux ikunu kullimkien. U kull rapporti li kien hemm anke bħalma taraw ukoll bir-rapporti joħorġu ta' kull nhar ta' tnejn dwar l-inspections li saru anke dak li sabu li kien irregolari, allura importanti li konna lajnuna minant kulħadd. Iva, il-portijiet tagħna ġifir fejn jidħol il-katamaran hemmhekk ukoll hemm l-obbligu li persuni li ġej minn sqallija li issa wkoll huwa klassifikat bħala amber bħal kumplament, dawk in-nies iridu jġibu PCR test magħhom. U dawk li ma jġibux ukoll hemmhekk qegħdin jiġu soġġetti biex ikun sarilhom ukoll test propju kif jinżlu. Infatti għandna setup hemmhekk ukoll. U semmejta jeb ħafna inti wkoll l-appell anka minnaħa tal-Malta International Airport dwar l-application li tista' ssir biex inti jkollok documentation. Dan ukoll aħna għandna ħidma għaddejja, fakkarkom ukoll fuq dak li għaddej fl-Unjoni Ewropea fuq il-Green Pass, tajjeb li hemmhekk inti tkun tista' tiffaċilita wkoll dak is-safe travel fejn persuni li jkunu tlaqmu b'żewġ dożi tat-tilqima hemmhekk huma jkollhom koll iċ-ċertifikat li bih huma jkun jistgħu wkoll jivvjaġġaw. Ġifieri hemmhekk aħna għandna wkoll għaddejjin is-sistema biex dak il-persuni eventwalment meta naslu għalija jkun jistgħu wkoll retrievjaw ukoll dawn il-ċertifikat tal-vaccination tagħhom. One news? Nsellem Professor Gauci, jekk nikkonsidraw il-każijiet li għadhom qed ifeġġu ta' COVID-19, nikkonsidraw il-kondizzjoni medika tal-persuni li rriżultaw fil-pożittiv. X'qed taraw bħala maġġoranza bħala awtoritajiet tas-saħħa? Grazzi. Il-COVID bħalma rajna kien qed jagħti hemm nies li kellhom bla sintomi ta' xejn, tajjeb li dawn kienu qegħdin jiġu skrobetti through random screening li jkunu qegħdin isiru. Kellek nies oħrajn li rajna li kellhom sintomi li huma ħfif tant li kellhom jibqgħu id-dar u dak għandna minnhom, u mbagħad kien hemm każijiet li jkollhom bżonn jidħlu l-isptar għall-kura. Però jekk tħares overall dawk il-persuni li kollhom bżonn jidħlu l-isptar għall-kura kienu iktar persuni l-maġġor parti tagħhom li jkunu ta' etajiet li jkunu iktar avvanzati. U r-riżultat juri biċ-ċar ħafna wkoll li issa li għandna iżjed ma norbu l-qudiem qegħdin naraw li jkun iktar anzjani li huma jiġu mlaqma qegħdin naraw l-impatt fuq dawk klienti dawk in-nies tal-fuq minn 80 sena diġà naqsu milli ikollhom bżonn jidħlu l-isptar. U allura dan jawgura tajjeb ukoll kemm min-naħa ta' nuqqas ta' każijiet li qed ikollna imma anke fuq l-impatt li qed ikollna fuq l-isptarijiet tagħna. Tant li bħalma għedna aħna ħankomplu wkoll niftħu iktar is-servizzi li aħna qegħdin nofru mill-isptar biex inkomplu nofru l-aħjar servizz tas-saħħa lill-poplu Malti u Għawċi. Dawk kienu l-mistoqsijiet li kellna min-naħa tagħna, nixtieq nirringrazzja lil kulħadd u nerġa' nappella biex
taċċettaw it-tilqim li qegħdin nofru li huwa tilqim li huwa safe ta' kwalità tajba huwa effiċjenti ħafna u importanti nibqgħu nsegwu il-miżuri u nawgura it-tfal ukoll issa li jidħlu lura lejn l-iskola biex huma wkoll jalmuna kemm huma diligenti għaliex nafu li t-tfal dejjem segwew ukoll il-miżuri. Grazzi. When you buy a royalty mattress, you